Matul il-konflitt fil-Libja mietu madwar 50,000 persuna. Illum il-pajjiż jinsab lejlet bidu ta' era ġdida wara 42 sena ta' tmexxija minn Muammar Gaddafi. Il-Prim Ministru interim Mahmoud Jibril ħabbar li l-elezzjonijiet se jsiru fit-8 xhur u l-membri tal-Kunsill Transitorju Libjan mhux se jkunu involuti fit-tmexxija. F'miżurata aktar nies marru jaraw bajnejhom il-katafru ta' Gaddafi u ibnu Mutasim. Sa issa ma kien hemm l-ebda żviluppi dwar id-difna tiegħu, hekk kif l-awtoritajiet Libjani għadhom mhux qed jaqblu dwar se jiġri mill-katafru tiegħu. Għad hemm rapporti konfliġenti jekk hux se ssir l-awtopsja fuq il-ġisem ta' Gaddafi. Il-ġnus Magħquda u l-familja ta' Gaddafi qed jitolbu li ssir investigazzjoni dwar x'wassal għal mewt tiegħu. Dan qed jitfa' taħt pressjoni lill-awtoritajiet Libjani biex jagħtu rendikont dwar dak kollu li ġara. Iżda għada xorta mistennija tkun ġurnata storika għall poplu Libjan hekk kif f'Benghazi il-Kunsill Transitorju se jiddikjara il-Libja liberata.